Fil-palazz tal-President fil-Belt, il-Papa Franġisku iltaqa' mal-awtoritajiet tal-pajjiż. Il-kap ta' Knisja Kattolika ġie mill-qum il-President ta' Malta George Vella, flimkien ma' martu Mirjam Vella, fejn hawnhekk kellu laqgħa magħhom ġewwa s-sala tal-ambaxxaturi. Hawnhekk il-Papa Franġisku iltaqa' ma' qraba tal-President George Vella u martu Mirjam Vella. Ġewwa l-palazz tal-President, il-President Malti u l-Papa Franġisku skambjaw ir-rigali lil xurxin. Il-Papa Franġisku ta' medalja li turi l-figura ta' San Pawl Apostlu meta ġie f'pajjiżna fis-sena 60 wara Kristu. Fuq ix-xelluk tal-figura ta' San Pawl hemm il-katedral u fuq il-lemmin jidher is-Santwarju ta' Pinu. Minaħa tiegħu il-President ta' Malta ta' pittura fejn hemm il-figura ta' San Pawl ukoll bil-messaġġ bil-vers tal-innu Malti tsedda il-għaqda fil-Maltin u Slim. Intant ir-rigal tal-Gvern Malti għaqdu sija tiegħu il-Papa Franġisku u strument mediku li jeżamina id-demm ta' persuni li jgħixu fil-faqar u li jużaw il-Klinika Pontificja Madre Bdella Misericordia. Din il-klinika jipparti mill-azzjonijiet li ħa il-Papa Franġisku biex jibdell il-Belt tal-Vatikan f'Ċittadella ta' Ħniena. Wara il-Papa kellu laqgħa mal-Prim-Ministru ta' Malta Robert Abela, martu Lidja Abela u bintom Giorgia May. Hawnhekk bint il-Prim-Ministru Giorgia May Abela ippreżentatlu kartolina iffirmata minn sħaba tal-iskola. Imbagħad il-Papa Franġisku iltaqa' mal-qraba tal-Prim-Ministru Robert Abela u martu Lidja Abela. Wara il-Papa Franġisku iltaqa' mal-Kabinett tal-Gvern Malti, l-Speaker tal-Parlament u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Imbagħad il-Papa Franġisku flimkien mal-President George Vella u l-Prim-Ministru Robert Abela ħarġu mill-Gallerija tal-Palazz tal-President fejn sellmu liż-żgħażagħ preżenti fi Pjazza San Giorgio. Hawnhekk dwiet lajta taż-żgħażagħ viva il-Papa. Intant fil-Palazz il-Belt, il-Prim-Ministru Robert Abela iltaqa' mas-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan il-Kardinal Pietro Parolin waqt laqgħa bilaterali. Din il-laqgħa saret fil-palazz tal-President fil-Belt. Preżenti fuq in-naħa ta' Malta kien hemm ukoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ewropej u l-Kummerċ Ian Burch u l-Ambaxxatur Malti għas-Santa Sede Frank Zammit. Wara li l-Papa Franġisku sellem lill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż, mar lejn in-Nunzjatura fir-Rabat fejn hemmhekk intemmet l-ewwel parti taż-żjara fl-ewwel jum. Il-Papa ħalla l-Palazz tal-President fuq il-Pope Mobile u baqa' jsellem lin-nies.